Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil tilef libell li kien fetaħ kontra l-Orizzont brabta ma' editorjal li kien dwar id-direct orders li ħadet il-kumpanija tiegħu. Il-libell kien fetħu kontra Sandro Manġon li kien editur tal-Gazzetta, iżda l-Qorti ma tatux raġun. Fl-editorjal is-sitwazzjoni taħt gvern nazzjonalista kienet diskritta bħala waħda ta' ħtif ta' direct orders bla rażan u ntqal li kien impossibbli għal kumpaniji lokali jibbenefikaw minn fondi Ewropej sakemm ma jgħaddux minn taħt ċertu kumpaniji oħra. Simon Busuttil li kellu l-kumpanija Europa Services and Consultancy ħass li saret insinwazzjoni li kien involut f'attività kriminali u li l-editorjal kien eżerċizzju ta' tfigħ ta' tajn minn min ma jaqbilx miegħu politikament. L-argument ta' Sandro Manġon kien li Busuttil huwa persuna pubblika, allura spost tal-livell ta' skrutinju. Bħala ġurnalist kien insista kellu l-obbligu jinforma lil qarrejja bil-fatti. Il-Maġistrat Francesco De Pasquale innota li l-artiklu ma jimplikax lil Busuttil f'attività kriminali huwa bbażat fuq fatti li jidhru li huma korretti u li kienu magħrufa lil pubbliku. Il-kumpanija ta' Simon Busuttil ħadet b'aktar minn €1,000,000 f'direct orders fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Ammont deskritt bħala wieħed fenomenali għaliex meta tingħata direct order ix-xogħol ikun qed jingħata mingħajr sejħa kompetittiva. Għall-Orizzont deret l-avukat Tajana Mikallef Stafraċ.